800 sena ilu San Franġisk blajnuna ta' raġel sinjur Giovanni minn Parma ġewwa Greċċo għamel rappreżentazzjoni tat-twelid ta' Ġesu li kienet ġrat snin qabel ġewwa Betlem. U minn dakinhar il-qudiem xterdet mad-dinja kollha id-drawwa sabiħa tal-presepju. Il-presepju għalina l-Maltejn u l-Awċejn u xi ħaġa importanti ħafna marbuta ma' żmien tal-milied. Għandu seħer fih il-presepju u warana f'dawn iż-żminijiet induru l-hawn u l-hemm u naraw il-presepji u forsi wkoll u jalla kull wieħed u kull waħda minna fil-familji tagħna għandna daqsxejn ta' presepju jew żgħir jew kbir. Għaliex il-presepju jiġbidna daqshekk? Kif ikollna niffukaw ftit fuq kull presepju li aħna naraw jew li aħna rajna f'dawn il-ġranet, nindunaw li fiċ-ċentru tiegħu hemm familja. Hemm Giuseppi, hemm Marija u hemm tarbija. Dawn mhumiex qegħdin f'xi dar sinjura, mhumiex qegħdin f'xi villa nobbli, imma far, anzi ħafna drabi dan l-ar ikun f'kuntrast ma' djar isbaħ li jkunu qrib jew il-bogħod minnu. Imma għaliex Marija, Giuseppi u Ġesu jolqtuna u jiġbduna? Għax fl-aħħar mill-aħħar l-importanti mhux il-ġebel, mhux il-kumdità u s-sabiħ li għandna fid-dar, imma l-iktar importanti huma ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Meta nħarsu lejn il-pasturi lejn l-istatwa ta' Marija, ta' Giuseppi u ta' Ġesu, nindunaw b'ċerta ħlewwa ħirġa mill-persuna tagħhom. Forsi trid tgħidilna illi ir-relazzjonijiet tagħna jridu jkunu maġunejn b'ħafna ħlewwa, b'ħafna mħabba, b'ħafna modrija, b'ħafna maħfra. Jekk ikollna noħorġu l-barra mill-grotta, niltaqgħu ma' diversi personaġġi bħal huma rajja jew nies jaħdmu fid-djar jew fil-belt. Ir-rajja kienu meqjusejn bħala dawk in-nies l-iktar iddisgrazzjati. Dawk in-nies li kienu xortihom ħażina, dawk in-nies li kienu imbedejn il-barra mill-bqija tas-soċjetà. Forsi uħud anke minna li qegħdin nisimgħu kultant inħossuna differenti. Ġratilna xi ħaġa li ġġalna inħossuna differenti minn ħaddieħor, forsi inqas minn ħaddieħor. Proprju ir-rajja illi mexxejn lejn l-ar, lejn il-grotta, lejn Ġesu huma għalina sejħa biex ma nħossuniex il-bogħod mill-persuna ta' Ġesu, anzi, Ġesu proprju lir-rajja iwassal l-ewwel aħbar sabiħa ta' ferħ u proprju lilek lilna li forsi kultant nisbaljaw, inħossuna dgħajfa, fraġli, anki fl-istess relazzjonijiet li għadna kif tkellimna fuqhom, proprju lilna Ġesu jixtieq madwaru biex jagħtina l-għena tiegħu, il-paċi tiegħu. Naraw ukoll nies jaħdmu, nies tax-xogħol. Immaġinaw kieku l-presepju kien magħmul biss minn nies jaħdmu. Ma kien ikun presepju xejn. Għaliex għax il-presepju magħmul minn nies li għalkemm qed jaħdmu imma f'xi ħin jew ieħor huma msejħa biex jersqu lejn Ġesu, jersqu lejn il-grotta. Ġesu hu preżenti anke fid-dinja tax-xogħol tagħna. U importanti għalina li naħdmu, u importanti għalina li meħudejn daqshekk mit-taħbejt tal-ġurnata tax-xogħol tagħna, importanti għalina li nsibu ħin fil-ġurnata tagħna biex niltaqgħu ma' Ġesu. Fi ftit talb sempliċi. Kienet din ir-raġuni li minħabba fija din is-sena fid-Djoċesi ta' Għawdex qassamna l-ktejjeb ejjew nitolbu. Kienet din ukoll ir-raġuni li minħabba fija din is-sena fid-Djoċesi tagħna insistejna biex ikun hemm it-talb ta' filgħodu, ta' wara nofsinhar ta' filgħaxija fil-knejjes tagħna. Għaliex għax mingħajr Ġesu il-ħajja tagħna qisha presepju magħmula biss minn fabbriki u minn nies li jaħdmu. Immaġinaw kemm tkun xi ħaġa xotta, kemm tkun xi ħaġa li verament nieqsa minn dak li hu l-essenzjal. Il-preżenza ta' Ġesu. Imma wkoll madwar Ġesu inġabru nies ta' kull kulur, bħal huma l-maġi, kull kulur. Nies differenti, ta' kulturi differenti, ta' twemmin differenti. Aħna f'pajjiżna wkoll ngħixu din ir-realtà.
Madwar Ġesu jinġabar kulħadd, jinġabru t-tensjonijiet kollha, il-konflitti kollha, bħalissa għaddej konflitt ikraħ propju fl-art ta' Ġesu. Ejjew nagħmlu minn dan il-miliet kull wieħed u kull waħda minna mument li fih Ġesu jkun ħaj, jkun preżenti permezz tal-parteċipazzjoni tagħna fl-Ewkaristija u għaliex le, jekk hu possibbli wkoll permezz ta' qrara, permezz tal-parteċipazzjoni tagħna fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni biex inħossu verament il-ferħ tal-miliet. Il-miliet it-tajjeb lilkom ilkoll, mod speċjali lil dawk li għaddejjin minn tbatija.